Sa fl-aħħar il-ftehim kollettiv tal-MKAS ġie konkluż wara 3 snin ta' inċertezza. Dan intqal mill-Partit Nazzjonalista kif ix-Shadow Ministers Justin Schembri, Ivan Castillo u Bernice Bonello saħħu li matul dan il-perjodu il-Gvern ħoloq sitwazzjoni fejn l-istudenti baqgħu jsofru l-konsegwenzi ta' dowmin żejjed, dowmin illi, ironikament, spiċċa biex il-Gvern kellu jaċċetta kważi l-proposti kollha illi għal 3 snin sħaħ baqa' jirrifjuta. Ma saħħu li dan ma fisser xejn ħlif illi it-tbatija u l-qtieħ il-qalb li għaddew minnu daw kollha mill-quta minn din is-saga kienu għal xejn. Ġi spjegati li għalkemm issa l-MKAS jista' jerġa' jibda miexi il qudiem dan ma jbiddilx il-fatt li ġew mitlufa 3 snin ta' qtieħ il-qalb illi affettwaw lill-istudenti, il-letturi u l-gradi kollha involuti f'din il-kriżi. Il-Partit Nazzjonalista baqa' jsegwi s-sitwazzjoni mill-qrib fil-waqt li għamel pressjoni kostanti fuq il-Gvern biex din is-sitwazzjoni ma tkaxkarx. Fl-istess waqt, il-Partit Nazzjonalista wera b'mod ċar in-nuqqasijiet strutturali li ħarġu fil-beraħ mhux biss f'dan il-ftehim kollettiv, imma wkoll f'bost oħrajn fejn id-dowmin ikkawża ħsara diretta minħabba nuqqas ta' tmexxija u determinazzjoni. Il-Partit Nazzjonalista żamm kuntatt kontinwu mal-istudenti u r-rappreżentanti tagħhom, fosthom il-Kunsill Studenti MKAS kif ukoll mal-letturi u anke l-MUT. Il-Partit Nazzjonalista appella lill-Gvern u lill-MKAS sabiex jassiguraw li l-istudenti affettwati jingħataw is-sostenn u l-opportunitajiet meħtieġa biex jirkupraw dak illi tilfu matul dawn l-aħħar snin. Fl-istess waqt awgura li dan l-episodju li tappan reputazzjoni tal-MKAS jiġi melub fl-iqsar żmien possibbli. Tant intqal li Gvern ġdid Nazzjonalista jassigura li dan id-dowmin jiġi eliminat billi jiġu allokati il-ħin u r-riżorsi meħtieġa biex ftemiet bħal dawn jingħalqu fi żmien xieraq.